Il-kontrattur maruf u benefattur tal-Partit Nazjonalista Zaren Vassallo tressa il orti akkużat li xed falz eżebixxa minuti folozz tal u li għamel affidavit falz. il kawza nfetħet mis-sit tal-kumpanija Avangard Limited Joseph Vella. Dawn l-anomaliji l ewwel ġewż velati waqt kawza ċivili fejn vassallok immitlu piħallas 28.000 euro f'danni l-vella. Il-kas instema' u dim il-magistrat Karol Peralta. Is-sit tal-kumpanija Joseph Vella spiega kif l-2005 il-kap eżekutif ta' dak ta' Care Alex Tranter kien ħejja laqa' bejn Vella u Vassallo. Vella semma kif kienu ftemu li jiġu installati 60 kamra tal-banju u li ta' provvista ta' madum tal-kmamar tal-banju għal dar tal-anzjani f'taslima. Għal ukoll li waqt laqa' li saret f'Settembru tal-2005 kienu ftemu li x-xogħlijiet jibdew fl-4 ta' Ottubru u sostna li dan jinsab miktub fil-minuti. Madana kollu vella għan li vassallo tem il kuntratt waqt li għalli li fil-post fejn kellu jwetta l-installazzjoni ma sarux b-mod sodisfaċenti. B-konsegwenza vella għamel telf ta' 208.000 euro u fetaħ kawza ċivili li vassallo u għakkużaħ li ezebixa dokumenti folots. Kien fl-2012 meta vella l-menta pulizija li dokumenti u l-minuti kienu mbabsa war l-pulizija investigat akkużat li l-vassal l falsa waqt proċeduri ċivili, bevidenza li kienet imbabsa li ta' provi folo David u li ta' xida falsa u ddim il-maġistrat. Il-prosekuzzjoni edha titmesċa mill-ispettur i Abdella.